L-ewwel tifkiret tiegħi li kelli mal-ħajja f'Għawdex kienu meta kont għandi seminarista. Ta' seminarista li konna naqrawha il-ħajja f'Għawdex, imma dak li kien jolqotna aktar mill-rejb kien illi għana seminarista konna noħorġu niġbru għal din ir-rivista. Kull parroċċja, seminaristi joħorġu jħabtu bieb u jiġbru għall-istampa it-tajba. Istampa tajba kienet idea famuża għaliex ħanajdu hekk dakinhar kien żmien iktar ta' fidi u allura ħa tagħmel appell għal xi ħaġa reliġjuża, għal xi ħaġa tajba. U l-ġabra kienet tkun mhux ħażin. Dan kien meta kont seminarista, imma fl-1966 jiena ħadt il-qoddiesa, sir saċerdot, u propju sena wara, għax ordnajt f'April tas-66 u f'April tas-67, Monsignor Episcop dakinhar Nicole Kawkej kien sejjaħli biex jiena nieħu f'idejja din ir-rivista, huwa kien editur, ħalla minn editur biex jiena nidħol floku u nibda dan ix-xogħol tiegħu. Kien amministratur apostoliku dakinhar u allura x-xogħol tiegħu kien qiegħed dejjem jiżdied u rrid biex ngħidu hekk iħaffef xi ħaġa mix-xogħlijiet oħrajn anċillari li kellu u tani dan ix-xogħol, tani dan l-impenn li inkun editur ta' din il-ħajja f'Għawdex. Barra minn hekk dakinhar, Monsignor Episcop kien waqqaf il-Kommissjoni Djoċesana għal mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u propju li rabatni magħha minni segretarju ta' din il-Kommissjoni wkoll. Bħala editur jiena kelli l-uffiċċju anke l-Kurja. Niftakar dakinhar konna jenu Dunsal f'Borġ, konna fl-istess ħanejdu hekk kamra, konna ngħinu li xulxejn u anke hu li kien jagħtini daqqatejt. Però jiena ma niftakarx biss f'Dunsal. Dakinhar kelli ħafna għajnuna dan qed ngħid 50 sena ilu. Kelli ħafna għajnuna minn Don Anton Sultani kien għadu seminarista. U propju Don Anton kien dak li jikkoordina, kien jiġbor kellu ħafna xogħol, kien imdaħħal ħafna f'din ir-rivista Djoċesana. U l-editorjal li kont nikteb, kont nadeħlilu, kien jagħtini xi kidbiet li ħadd ieħor ikonta, eċċetera, narawhom flimkien. Imbagħad huwa kien jieħu ħsieb illi jgħaddi kollox lill-istamperija u hemmhekk imbagħad tiġi stampata il-ħajja f'Għawdex. Kien żmien diffiċli ħafna, ma kienx hemm internet dakinhar, ma kienx hemm email. Allura biex inti tistampa r-rivista trid ħafna passaġġi u telefonati, eċetera. Imma bl-għajnuna ta' Don Anton flimkien mal-board li kellu anke ta' seminaristi dan l-affarijiet kienu jimxu il-qudiem. Insomma, llum għandna din ir-rivista illum sabiħ ħafna, attrenti ħafna, però ma nistax ninsew il-bidu tagħha. Kien propju Patra Kursu Xerri fi żmien List of Paċ illi kien għadu ġej minn Ruma u xtaq illi bħala Għawdxi li kien jagħti spinta lill-Għawdex, jagħti għajnuna lill-Għawdex. Kien iħobb il-Għawdex allura kien irid jikteb dwar Għawdex. U huwa għamel li seta' tħabat ħafna biex jibda jippubblika kien 1945 li biex jibda jippubblika din ir-rivista. U propju bdiet ċkejkna, ngħidu hekk tfarfret, u llum bdiet timxi sewwa, kibret ftit u nittamaw li
minn dan iċ-ċokon, minn dan il-bidu li tagħha, nittamaw li tibqa' tikber, tibqa' tixteret, ikun hemm aktar kollaboraturi, ikun hemm iktar dawk li jabbunaw fija, ħalli l-isem ta' Għawdex dejjem jikber, dejjem jiżbieħ. Mhux biss hawn, imma anke fis-safar fejn hemm ħafna u ħafna u xejn li żgur li qegħdin jirċevuha għaliex jinteressaw ruħhom anke mill-Għawdex ċkejken tagħhom.